Il-Partit Nazzjonalista ser ikompli jaħdem sabiex imexxi lil pajjiżna l qudiem. Dan kien il-messaġġ komuni li waslu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone u d-Deputat Nazzjonalista Ivan J. Bartolo meta indirizzaw l-attività politika li saret il-ħadd filgħodu fid-Dar Ċentrali. Waqt id-diskors tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone sostna li llum il-ġurnata minflok Malta hija tagħna lkoll bħalma kienet lajta tal-Partit Laburista fil-Gvern għandna lil Malta għal tal-qalba. Istituzzjonijiet illi jiddandlu ma' minnu dajjef, ma' ċittadin komuni, ma' għana l-koll, u ma' minnu verament, ma' min verament li tjati konta emilu, ituħ l-okej biex jitlaq il-barra jisumu xej. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq il-każ ta' Jean Paul Sofija e kif il-familja u l-ħbieb ta' dan iż-żagħżugħ li tilef ħajtu ntortament f'Diċembru li għadda qegħdin jitolbu lill-Prim Ministru sabiex jaħtar inkjesta pubblika. Iżda sa issa Robert Abela għadu qiegħed ikaxkar saqaħ u għadu jirreżisti inkjesta indipendenti. B'kuntrast tal dan Elix Perici Kalaxxone sostna li l-Partit Nazzjonalista ser ikompli jaħdem bil-qawwa għall-ġustizzja. Irridu nibqgħu ċertament nikkritikaw b'determinazzjoni dak kollu li jeħtieġ kritika, però fl-istess ħin irridu nibqgħu nwasslu kif qed nagħmlu l-proposti tagħna għal kwalità ta' ħajja aħjar. Irridu nibqgħu niġġieldu bil-qawwa l-inġustizzja, speċjalment f'wiċċ istituzzjonijiet li qegħdu jkunu huma stess l-aġenti tal-inġustizzja. Però apparti minn din il-ġlieda u li lin minna rridu nibqgħu nresqu proposti biex dawn l-istituzzjonijiet jissaħħu. Aħna lkoll mobbija b'responsabilità ċara, b'eminna, bi kliemna, bl-imġiba tagħna, bil-proposti li nagħmlu, bil-politika li nħadmu, inkluż ukoll flimkien ma' nies li għandhom l-istess interessi tal-pajjiż f'qalbhom u f'moħħhom. Nagħtu lura it-tama li eluf qed juru diġà li qed jitilfuha f'pajjiżhom stess. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Ivan J. Bartolo kellem fuq żewġ fatturi importanti li jsawru l-bniedem, l-attitudni u l-ebusija tar-ras. Issa mhux ħajbqa' jitkellem fuq economic growth, tkabbir ekonomiku, issa qed jitkellem ukoll fuq economic development, żvilupp ekonomiku. Taf x'inhu żvilupp ekonomiku? Morru fuq l-internet u fittxu ta' żieda fil-kwalità tal-ħajja. Żieda fl-istandards edukattivi, kura tas-saħħa aħjar, infrastruttura imtejba, diversifikazzjoni ekonomika. Il-Partit Nazzjonalista taf kemm ilu jitkellem fuqhom dal-affarijiet. Taf kemm inna ngħidulu l-Gvern għalhekk rasu wiebsa, għalhekk hemm attitudni ħażina, għax aħna mill-bankiet tal-Oppożizzjoni b'ġenwinità assoluta, b'imħabba kbira lejn pajjiżna qed ngħidu irridu naraw pajjiż aħjar għalik u għalija. Id-Deputat tal-Partit Nazzjonalista Ivan J. Bartolo appella lill-Gvern sabiex ma jibqax jiggverna bir-ras jibsa għaliex qed iżommu maqtuħ mir-realtà ta' pajjiżna. Ivan J. Bartolo tkellem fuq l-Malta u staqsa lill-Gvern x'qiegħed jagħmel sabiex jiġu salvagwardjati l-familji u l-ħaddiema tal-linja nazzjonali ta' pajjiżna. Filwaqt li tsenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' dak il-partit li jagħmel il-ġid mingħajr ma jagħmel ħsara lill-pajjiż.